L-Albaniż Daniel Muka ġie kundannat omru l-ħabs b'6 perjodi ta' konfinament solitarju, filwaqt li Viktor Dragomanski mill-Maċedonja ta' fuq ġie kundannat 40 sena preġunerija. Dan wara li tnejn instabu ħatja ta' involviment fi qtil doppju li seħħ fit-18 ta' Awwissu tal-2020 f'Taslima. Dan wara li tlieta l-imħallef Natasha Galja Xiberras tat is-sentenza tagħha fil-konfront taż-żewġ persuni. Wara li fit-28 ta' Ġunju li għadda spiċċa l-ġuri brabta mal-omiċidju tat-tabib Chris Pandolfino u s-sieħeb tiegħu Ivor Maciejowski. Iż-żewġ vittmi nqatlu f'darhom stess fit-triq Loker f'Taslima fit-18 ta' Awwissu tal-2020. Il-ġurati sabu lil Muka ħati fuq id-9 akkużi miġjuba kontrih b'verdett unanimu ta' 9-0 mill-ġurija. Fis-sentenza tagħha fil-konfront ta' Daniel Muka l-imħallef Natasha Galja Xiberras ordnat ukoll il-konfiska tad-depożitu ta' 10,000 euro li Muka ħallas bħala garanzija l-libertà provizorja, kif ukoll il-ħlas ta' aktar minn 24,000 euro fi spejjeż relatati mal-proċess tal-qorti. L-imħallef Galja Xiberras qalet li r-reati mwettqa minn Muka kienu ta' natura gravi. Hawn intqal li huwa spara 5 darbiet lejn Pandolfino f'partijiet vitali biskop ċarli joqtlu u qatel lil Maciejowski b'tir wieħed f'rasu. Wara dan Muka kompla jisraq ġojelli u oġġetti oħra mid-dar. Il-qorti żiedet tgħid li Muka ma wera l-ebda rimors għall-azzjoni tiegħu u għamel tentattivi biex jiżvija lill-investigaturi fosthom billi prova jimplika lil Dragomanski bħala l-persuna li spara. Fil-konfront ta' Viktor Dragomanski għalkemm ma nstabx ħati mill-ġurija fil-kompliċità tal-qtil, instab ħati ta' ser aggravat li wassal għall-omiċidju kif ukoll li juża pjanċi tal-karozzi folozz. Dragomanski ntbagħat 40 sena ħabs u ġie ordnat iħallas aktar minn 25,000 euro fi spejjeż tal-qorti. L-avukati tiegħu argumentaw li l-pjena għandha tirrifletti rwol iktar limitat tiegħu meta mqabbel ma' dak ta' Muka. Iżda l-qorti qiset il-fatt li l-attakk kollu kien marbut ma' ser li spiċċa fi qtil. Dwar dan il-każ kien intbagħat 40 sena priġunerija id-Danis Jesper Christiansen wara li ammetta l-involviment tiegħu fi frar tas-sena l-oħra. Huwa kien anke xxut ewlieni f'dan il-ġuri.